U flaqa li l-COVID Action Team tal-Partit Nazzjonalista kellhom mal-Assoċjazzjoni Medika Maltija, Bernard Grech insista li Robert Abela huwa maqtuħ mir-realtà u għandu jqaf jgħaddi lin-nies biżmien meta jispara miri dwar il-vaċċini jidher ċar li ma jistgħux jintlaħqu. Matul il-laqgħa intqal li dak li qal il-Ministru tas-Saħħa li l-herd immunity f'pajjiżna mistennija tintlaħaq lejn l-aħħar tas-sajf jikkontradixxi għal kollox il-miri tal-Prim Ministru li jrid imur business as usual qabel Mejju. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern għandu jkun aktar effiċjenti fl-logħti tat-tilqima kontra l-COVID-19 kif ħajjet in-nies mhix logħba u l-Prim Ministru għandu jqaf jgħaddi n-nies biżmien dwar saħħithom. Dan huwa li ma tgħallem xejn mill-kriżi li ħoloq fis-sajf meta qalilna li l-mewġ qiegħed fil-baħar u issa qed jerġa' jagħmel l-istess billi jfajjar miri li żgur mhux se jintlaħqu. Il-Partit Nazzjonalista stqar li s-saħħa pubblika teħtieġ politiċi maturi ma jitqux bin-nies. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jappella biex isir dak kollu meħtieġ ħalli l-miri jintlaħqu bil-fatti.